Bejn April u Ġunju ta' din is-sena, is-servizzi bil-baħar bejn Malta u Għawdex qabbew total ta' aktar minn 2,037,000 passiġġier. F'dawn it-tliet xhur saru kważi 13,000 vjaġġ. Fuq ir-rotta bejn iċ-Ċirkewwa u l-Imġarr ivvjaġġaw aktar minn 1,640,000 passiġġier, żieda ta' 3% fuq l-istess tliet xhur tas-sena li għaddiet. Fl-istess perjodu, il-vapuri tal-GoZo Channel qabbew kważi 560,000 vettura, żieda ta' 2%. L-att ta' vjaġġi żdied bi 2.8% għal 9,178. L-istatistika tal-NSO turi wkoll li l-akbar traffiku mill-Imġarr kien irreġistrat fit-tmiem il-ġimgħa u nhar ta' tnejn. Miċ-Ċirkewwa l-aktar jiem impenjattivi kienu l-ġimgħa u s-sibt. Xejra differenti kienet irreġistrata fuq is-servizz bejn l-Imġarr u l-Belt Valletta permezz tal-Fast Ferry. Hawnhekk saru kważi 2,590 vjaġġ. Tul dawn il-vjaġġi il-Fast Ferry ġar ma' 319,000 passiġġier. Dan ifisser tnaqqis ta' 4.7% fil-vjaġġi u ta' 4.8% fil-passiġġieri meta mqabbel mat-tieni kwart tal-2025. Għall-ewwel darba iċ-ċifri jinkludu wkoll is-servizz li beda jopera bejn Għawdex, Buġibba u Tasliema. Ir-rotot bejn Buġibba u l-Imġarr ġarrew flimkien aktar minn 27,500 passiġġier. Aktar minn 50,000 passiġġier uża s-servizz bejn Tasliema u l-Imġarr. L-NSO qal li fuq dawn ir-rotot kollha l-att ta' passiġġieri kien l-ogħla matul Ġunju.